Meta l-ġimgħa filgħaxija ssoktat il-kampanja tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tal-10 ta' Marzu li ġej b'attività politika fil-Ħamrun il-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat żvela li waħda mill-ewwel miżuri ta' gvern ġdid tkun illi jdaħħal liġi serja tal-whistleblower. Din il-liġi mhux biss tipproteġi lil min jikxef informazzjoni mill-jum illi tidħol din liġi iżda anke ta' każijiet illi diġà seħħew. Kien hawn li l-mexxej Laburista għamel dikjarazzjoni serja fil-konfront ta' min ħaxxem bwietu bil-korruzzjoni. Issir ġustizzja u ġustizzja ssir ma tfissirx tpattija imma ifisser illi dawk il-politiċi illi ħaxnu bwietom iva jinġiebu għal ġustizzja quddiem is-sistema tal-qrati tagħna. Dr. Muscat qal dan fid-dawl tal-aħħar każ ta' korruzzjoni f'Transport Malta fejn ħarġet l-aħbar tal-każ ta' frodi ta' madwar €900,000 f'korruzzjoni brabta ta' 20 kuntratt. Qal li l-Partit Laburista ilu iktar minn ġimgħa jistaqsi jekk il-Gvern sarx jaf b'dan il-każ għaliex xi ħadd tkellem internament fit-Transport Malta jew inkella wara li kien hemm xi rapport minn barra. Saħaq illi l-aktar ħaġa li spikkat f'dan il-każ kienet l-iskiet ta' Lawrence Gonzi u l-Ministru Austin Gatt. Il-mod ta' kif il-Gvern għadu siket dwar dan il-każ u għadu ma refa ħadd ir-responsabilità politika, kif ħadd ma refa responsabilità politika meta fl-istess awtorità kien hemm frodi u korruzzjoni fuq il-liċenzji tal-karozzi, kien hemm frodi u korruzzjoni fuq il-liċenzji tad-dajjes u issa sibna instab it-tielet każ. Il-mexxej Laburista qal li bħalissa qed ngħixu l-kontradizzjoni tas-sistema Gonzi PN. Minnaħa Lawrence Gonzi jitla Brussell u jiffirma ftehim li bih ma tonfoqx iktar milli jkollok, iżda mbagħad fl-ewwel xahar tas-sena in-nefqa tal-Gvern żdiedet b'61 miljun euro. U dan fi żmien meta l-Gvern suppost qed jara kif se jkun qed jaqta' 40 miljun euro min-nefqa tiegħu. Il-mexxej Laburista qal li gvern ġdid jimxi bil-għaqal u ma jonfoqx aktar milli għandu anke kieku ma kienx jeżisti il-patt fiskali. Dr. Muscat żvela manuvri ġodda li għaddejjin fil-MEPA fejn twaqqaf kumitat ġdid biex l-applikazzjonijiet li jkunu rrifjutati jgħaddu quddiem dan il-kumitat qabel jittieħed il-vot fuqhom fil-bord. U jien ngħid din hija l-politika tal-passat, l-ar tip ta' politika ta' klientelizmu assolut illi il-klim kollu ta' Gonzi PN dwar riforma fil-MEPA spiċċat biex mill-ġdid irid jerġa' jiddaħħal u jerġa' jħaddem is-sistemi klientelistiċi illi diġà ħaddem għal darba wara l-oħra. Quddiem dan ix-xenarju żied jgħid il-mexxej Laburista il-vot tal-10 ta' Marzu huwa importanti ħafna. Għalhekk appella li dawk kollha li ma ġabrux il-vot sabiex jassiguraw li jiġbruh u jmorru jivvotaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista għaliex jekk ma jagħmlux dan ikun inutli li jikkritikaw is-sistema Gonzi PN.